I had a dream the other night about how we Bħalissa only get s-sitwazzjoni tad-dinja inkluż ta' pajjiżna mi sabiħa xejn. Jiena ngħid li dan huwa żmien diffiċli ħafna għal kull wieħed u waħda minna. Żmien li jiena konvint, iva, u għandi fiduċja kbira li aħna se ngħaddu minn dan iż-żmien tant diffiċli li propju l-għażiż pajjiżna maħkum bħalissa kif huma maħkumin il-pajjiżi l-oħra kollha tad-dinja. Biss jiena nemmen li aħna bħala Maltin, aħna dejjem konna nistħajlu lilna nfusna isna familja waħda. Magħrufin kemm ngħinu lil xulxin b'kull mezz, kemm finanzjarjament, kemm meta bniedem ikollu bżonn xi ħaġa, u għalhekk dan naħseb li jagħmilna uniċi lilna bħala poplu għaliex laqda ta' bejnietna inħossu għal-ħin kollu, mhux mal-membri tal-familja tagħna biss, imma wkoll ma' ħutna il-Maltin l-oħra kollha. Għalhekk jiena nitlob li l-ewwel nett nisimgħu mill-ordnijiet tal-awtoritajiet tas-saħħa biex kemm jista' jkun jekk mhux għall-veru bżonn toħorġux, ibqgħu ġewwa. Is-sagrifiċċji kulħadd irid jagħmilhom. Għax jekk se noħorġu, allura x'jiswa dan ix-xogħol kollu tat-tobba, tan-nurses, tal-infermiera li qegħdin jagħmlu propju qegħdin jissugraw ħajjithom kull minuta li jidħlu għax-xogħol dawn in-nies. Allura ftit rispett lejhom kif ukoll lejna u lejn il-familji kollha tagħna. Inutli jena noqgħod ngħid u iva billi ħriġ dawra jinsana. Le, ma tistax qed jgħidulna l-awtoritajiet, speċjalment aħna l-anzjani, ma nistgħux noħorġu, ma nistgħux immorru fi kjuwijiet, ma nistgħux ma nżommux il-metru bot, metru u nofs minn xulxin. Tara jaħasra ritratti, tara filmati fuq il-Facebook illi tassew tiġik ħasra kif ċertu nies ma jirrealizzawx il-periklu kbir illi jinsabu fih meta ma jobdux l-ordnijiet. Għalhekk jiena nħeġġeġ il-poplu kollu Malti biex f'dan iż-żmien iktar minn żminijiet oħra ninaqdu. U aħna magħrufin kif għad qabel illi aħna ninaqdu, għalhekk ejja nagħmlu koraġġ f'xulxin. U din il-problema li għandna dan il-virus neħelsu minnu malajr kemm jista' jkun.